A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarna l-quddiesa, għandna dan il-ħin ma' Ġesu, ħin importanti, ħin prezzjuż, ħin tal-laqgħa ma' Ġesu u mal-kelma tiegħu. Nibdew il-quddiesa billi nduru lejn Alla u nitolbuh jaħfrinna d-dnubiet tagħna. Naħsbu ftit fuq il-ħajja tagħna u nitolbu lil Alla jaħfrinna n-nuqqasijiet tagħna. Nitolbu flimkien. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħenna lina Mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem u sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Elu il-ktieb tal-profeta Mikeja. Ira l-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla, il-wirt tiegħek, maqtuha għalija ġol-foresta, fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Bażan u f'Gilat, pal fiż-żmien ta' dari. Urina ġubijietek, pal meta ħriġt mill-Eġittu. Minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu. U ma żammx il-korla tiegħu għal dejjem, għax lilu joġbu juri ħniena. U jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunitna taħt saqajh, jarmi ħtijietna kollha f'qiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħalma ħlift lil missirijietna minn żmien il-qedem. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Uri lilna Mulej it-tiba tiegħek flimkien. Uri lilna Mulej it-tiba tiegħek. U rejt imħabtek Mulej lejn artek. Reġġajt il-Ġakob lura mill-jasar. Neħejt il-ħtija tal-poplu tiegħek.
ħfirtilhom b'nubithom kollha. Reġġajt lura l-qilla tiegħek. Taffejt is-saħna tal-korla tiegħek. Flimkien uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Reġġana għalli konna, Alla tas-salvazzjoni tagħna. Warrab minn fuqna l-qilla tiegħek. Se tibqa' l dejjem tinkorla għalina? Se tibqa' l dejjem tagħdab kontrina? Flimkien uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Mhux int li terġa' tagħtina l-ħajja biex jifraħ bik il-poplu tiegħek. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Flimkien uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu, u aħna niġu għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, kif Ġesu kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu u ħutu, waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu, ara, ommok u ħutek qegħdin barra, ifittxu li jkellmuk. Iżda Ġesu wieġeb lil dak li kellmu, min hi ommi u min huma ħuti. Imbagħad mettidu lejn id-dixxipli tiegħu u qal, dawn naraw huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Eżis illum Ġesu jurina kemm huwa importanti li mhux biss nisimgħu il-kelma tiegħu imma wkoll nagħmluha. Illum Ġesu jurina kemm huwa importanti li mhux biss inkunu nafu il-kelma tiegħu imma wkoll li ngħixuha fil-ħajja tagħna. Mela mhux biss is-smigħ, mhux biss li nisimgħu, mhux biss li nkunu nafu, imma kif jinsisti Ġesu magħna li nagħmlu dak li turina il-kelma ta' Alla. Xi kultant aħna nbagħtu f'dan. Il-kelma nisimgħuha, il-kelma toġobna, il-kelma tolqotna, il-kelma nħobbuha, imma meta niġu biex ngħixuha, imma meta niġu biex nagħmlu dak li turina l-kelma, dak li jrid Ġesu, imbagħtu insibuha tqila. Nippreferu nagħmlu dak li tgħid id-dinja, jew nippreferi nagħmel dak li jgħidli moħħi. Ġesu illum qed jurina nisimgħu il-kelma t'Alla u nagħmlu dak li turina hi. Nitolbu l-għajnuna ta' Ġesu, nitolbu l-għajnuna ta' Ġesu, ħalli aħna mhux biss nisimgħu il-kelma tiegħu, imma ngħixu kif turina hi. Għalhekk nitolbu għall-Knisja fid-dinja kollha, nitolbu għall-insara kollha kull fejn jinsabu, għalina l-koll dixxipli ta' Ġesu, biex inħobbu l-kelma tiegħu, inkunu nafuha u fuq kollox nagħmluha. U b'dal mod inkunu xhieda ta' Ġesu kullimkien u ħafna oħrajn jersqu lejh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji tagħna u għall-familji insara kollha. Nitolbu biex fil-familji tagħna nożżu l-kelma ta' Ġesu, ngħixuha b'mod awtentiku u ngħadduha lit-tfal u liż-żgħażagħ.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal u għaż-żgħażagħ kollha. Nitolbu biex it-tfal u żgħażagħ isibu dejjem min iħobbhom, min jurihom it-triq it-tajba u min jgħallimhom iħobbu lil Ġesu u jimxu warajh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda, għal dawk kollha li fostna qegħdin ibatu. Nitolbu biex fis-slaleb tagħna infittxu lil Ġesu u ngħixu s-slaleb tagħna ma' Ġesu li jenna nerfgħu is-salib tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, speċjalment fil-pajjiżi fejn hemm il-gwerer. Nitolbu għal mexxejja tad-dinja biex idawru qlubhom lejn il-paċi, jixtiequ l-paċi u jaħdmu għal paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal popli li jinsabu fil-gwerer u qed ibatu ħafna biex Alla jieqaf magħhom u jipprovdilhom dak kollu li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu lill-Omna Marija tieħu t-talb tagħna quddiem Alla u tidħol għalina quddiem Alla. Nitolbu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sultana tal-paċi, itlob għalina. Itlob għalina. Ejjew nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misterji tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħalli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt ta' Ġesu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'taħma sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk ninaqdu mal-anġlu mal-qaddisin u ntennu l-innu tal-glorja tiegħek mulej u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imberek min ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati għalina, ħall ħobs ratti l-ħajr, qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara l-ikla, Ġesu ħall kalċi bl-imbit, reġa' ratti l-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu, nofrulek missier qaddis il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li se nitqarbnu bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Kabbara fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha u mal-poplu kollu li inti ksib talik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar illum mulej fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu bil-fidi it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex aħna nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li qed nistennew u nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħaresx lejn nubietna
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid tara fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Nitolbu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, dak li jaħfer id-nubiet tagħna u tad-dinja kollha u jibqa' jsejħilna biex inkunu dixxipli tiegħu. Ħejjin aħna lillum mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbinna Mulej bis-sagrament tas-sema li jotti fkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek Ġesu. Għamel li dan id-don li ju tawlna bimħabba bla qis lilna jkun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom il-koll Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil Mulej, Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum.
It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene. In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalejk jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nitolbu l-ewwel misteru tad-dbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u were l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritien kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nitolbu t-tieni misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, il-kulli tritien kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nitolbu t-tielet misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kull tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nitolbu r-raba misteru ta' dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kull tritint kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil min ħati għalina,
u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nitolbu l-5 misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritien kif is-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru li minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna t-nubietna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imberek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull it-tritien kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna d-nubietna, għalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purkatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Omm Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om tal-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja t'Alla, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina,
Xebba kollu ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li nkawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u naslu fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Michele Arkanġlu. San Michele Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Breca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla,
li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġinu Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu fil-qaddisin kollha tiegħu.